Bħala parti mill-proġett il-kelma fil-komunità tad-Dipartiment tal-Malti fih dan il-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta illum il-ġimgħa 13 ta' Settembru 2019 ninsabu ġewwa Żuriq sabiex nintervista lil Mary Gawci, magħrufa bħala Mimi tal-Badok sabiex turina x-xogħlijiet tagħha tal-Bizzilla. Mary, kif ġitek il-ħajra li titgħallem tagħmel il-Bizzilla? Jiena minn dejjem inħobb il-xogħol tal-idej. Fil-fatt kont inħid kollox kont nagħmel u kont nagħmel il-ganċ ukoll u knitting u dejjem kelli x-xewqa tal-bizzilla li nibda naħdem il-bizzilla. Qabel kont naħdem u kelli tfal u mbagħad meta kibru, meta spiċċajt mix-xogħol, iddeċidejt qed issa rid naqbad xi ħobbi ieħor. ħanaddi żmien għax kun drajt mur ix-xogħol dejjem tħaffef ix-xogħol u hekk. U deċidejt li naqbad il-bizzilla. U kif bdejt tgħidli kont tmur f'xi skola jew f'xi L-ewwel ma bdejt il-Kunsill Lokali ta' Żurriq kienu organizzaw. Imma għamlu sena biss, kont ġa bdejt, jiġifieri tallimt xi ħaġa dik is-sena u xtaqt inkompli u mbagħad issuġġerew li mmur l-iskola de la Sal u komplejt hemmhekk ġifieri. Tgħidli ftit pass kif xirrikjedi x-xogħol ta' bizzilla ġifieri minn fejn tibda? Pereżempju jekk nibdew mit-trajbu. L-ewwel sewwa inti titrajbu. Tista' tixtrih l-iskola stess hemmhekk jkollhom għall-bejħ ġifieri. Però jiena kelli oħti dejjem kienet taf taħdem il-bizzilla u kienet uritni kif nagħmel it-trajbu. Fl-antik kienu jagħmluh ta' xkora, imma llum il-ġurnata jew xi qalza ta' jeans u hekk u tara kemm tkun tridu kbir inti. Tagħmel forma ta' ċilindru, tħejtu, mbagħad timlih bit-tiben u mbagħad tagħmillu speċi hawnhekk għandi wieħed. Tagħmillu ħafna saffi ta' karti u fl-aħħar bil-brown paper. Tgħidli għaliex, x'inti mbagħad biex dejjem ikollok naqra għaliex għax it-tiben inkella tħossu raf. Dan hawn. Allura biex jiġi dejjem lix. Mbagħad ma twaħħalhom bil-kollha ta' tqiq, il-karti u dejjem tnixxef u tagħmel saff ieħor u saff ieħor. U mbagħad meta dan tiksih bil-brown paper fl-aħħar. U għandek eżempju ta' trajbu li ksejtu bid-drab? Jiena mbagħad niksihom bid-drab, imma mhux kulħadd. Imma jiena xtaqt tħana niksih bid-drab. U mbagħad kif ikollok it-trajbu les, x'inhu l-pass li jmiss? Mbagħad inti tista' imbagħad ikollok il-pattern u tibda taħdem fuq il-pattern. Issa pereżempju inti għandi da trajbu. Għandi l-pattern, tpoġġi l-pattern u nagħmlu l-plastik, tgħidli għalfejn plastik. Għax inkella l-karta titqatta bil-labar dan hawn. Biex tipproteġija. Biex tipproteġija. U mbagħad inti għandek pari. Kollha għax hekk jinħadem da pari, kollha dejjem pari, sewwa, ikollok il-pattern twaħħlu hawn. U mbagħad tagħmel il-labar hekk, tpoġġihom. U l-labar għal xiex tużom? Għax dak inti taqqat ix-xogħol ukoll meta jkollok il-labar. Pereżempju issa għamilt il-labar jiena hekk fejn ħanpoġġi ċombin, iddendel iċ-ċombini magħhom hekk. Għandek wieħed hawn. Dik għadha fil-bidunet. Di għadha fil-bidu. Sewwa għamilt mela il-labar. Anke l-labar l-aħjar tużom minn daw, mhux mit-tipi l-oħrajn. U mbagħad tibda ddendel iċ-ċombini. Inti meta taħdem titisserħu daw. Dejjem poġġi hekk sewwa ma' xi ħaġa. U mbagħad tibda ddendel. Dendel hawn. Ġieli ħaddendel par ma' kull labra. Mhux par biss, ara hawnhekk għandek nieżel, mela dak għandu par biżżejjed. Għandek ieħor irid imur law, mela tagħmillu par ieħor. Hawnhekk. Mbagħad meta taħdem inti. Meta taħdem għax inti titisserraħ sewwa, tobrom
U bat wieħed jiġi law u wieħed niżel l-isfel. Għandek ara punti ieħor irid jinżel law, dan jibqa' sejjer hekk. Mela d-dendel ieħor hawn. Għandek ieħor niżel l-isfel. Jiġifieri jekk qed nifhem sew skont il-pattern ħaddendel. Skont il-pattern ħaddendel, mela għal din irrid żewġ pari, u għal din irrid żewġ pari. Mela fuq din tagħmel 4 pari. Fimt? U mbagħad tibda taħdem inti. Issa. Mbagħad kif ikunu mdendlin iċ-ċamblin kollha terġa' taqgħodhom gruppi? La, issa mbagħad inti tibda taħdem sewwa dejjem jaqdu għaw. Inti mela ħdim din. Dan ħajaqat ma' din għandek il-pattern, mela ħdim daw, inżil taw isfel, poġġejt il-labra u mbagħad dan jaqbad ma' daw. U dejjem tibqa' taħdem hekk. Issa meta tgħid l-estate saw, pereżempju rid intella x-xogħol, ikollok torbotu ngħidula t-tfisqihom. Torbot iċ-ċombini bil-lastiku. U mbagħad din kebbibhom hekk, tneħħi kollox il-labar, ittella l-pattern il-fuq u terġa' minn fejn ħallejt, terġa' tkompli. Għax ovvja meta jkollok xogħol twil fit-tul bħal m'għandi hemmhekk issa nurihulkom, trid ovvja trid ittella l-fuq. U bħala bdejt turini hemm stitches differenti u xejn. Eħe. U mbagħad għandek ħafna il-punti differenti skont il-pattern li tittuża. Inti mbagħad bil-mod tibda titgħallem dan l-ewwel wieħed pereżempju. Dak xi seħ pereżempju. U dan jgħidulu l-punt jew il-linen stitch u bil-Malti punt ta' xkora. Għax qisu ta' xkora raħ jiġi mtaqqab hekk. U mbagħad hawnhekk għandha l-ghost stitch jew tal-gallinari, insomma. Dejjem għandek inti l-instructions kif taħdimhom u toqgħod tagħmel is-sample biex inti tidra. Taħdmu dak il-punt dejjem tidra. X'mbagħad l-aħħar mill-aħħar jekk inti tagħmel biċċa xogħol mhux ħajkollok pattern wieħed. Le, dak inti mbagħad taqbad tgħid ħa nagħmel doiler. U fid-doiler ħassib daw il-punti differenti hu. Imma tkun tallimthom kif tagħmilhom. Għandna ħafna punti jaraw. Dak pereżempju xejdulu. Da half stitch ngħidulu. Lettuce stitch, imma half stitch bl-Ingliż isu bil-Malti m'hemmx. Tużaħ ukoll għax tiġi pereżempju wara. Taraħ da d-disin. Taraħ da d-disin. Daw moski. Il-moski taħdimhom u tista' tagħmel fjura bihom. Pereżempju għandi hemm mara. Għanurrijek. Din pereżempju wara għandek dak li urejtek. U l-moski daw ishom wera u tifforma fjura. Dejjem inti tiqafaw minn hawn taħdima di isa werqa. U mbagħad tikrossja. Pereżempju daw l-4, 5, 4. Għandek 4 taħdem daw l-4 u l-istess ċombini tikrossjom u taħdem l-4 tisfel bl-istess. Għandek ħafna punti. Pereżempju tan-nofs xejdulu. Tan-nofs dak jgħidulu ħansibu għax jissejtu bħalissa. Dak qiegħed. Dieppe minn għalija, dieppe stitch jgħidulu. Hemm ħafna differenti. Ara anki din. Dan li rajna bħala. Dawk għax dak li jgħidlek il-ghost stitch u dan jgħidulu l-punt tal-balla. U dak li iktar li tużaħ għal-nofs, għal-center. Għax inti di ħataħdima tonda. Tibda pereżempju minn hawn, dejjem iddawwar u għaw ikun vojt. Di taħdima parti, u mbagħad taqgħadha tħita bil-labra. Ġvinti dejjem tagħmel tat-tarf u mbagħad tan-nofs. Mbagħad tan-nofs tagħmilha wara. Ġifieri ara dad-disin reġa' daħalaw, taraħ. U dan ta' xkora daħalaw. Inti mbagħad id-disinni dejjem ħatużhom fej. Però dejjem tibda titgħallem id-disinni. U mbagħad isu wara li tkun tallim 4 disinni mhux ħażin, tgħid ħanibda doiler. U terġa' tipprattika dawk l-istess disinni, fim? Din jgħidula l-brimba. Tara forma ta' brimba. Dik dejjem tobrom. Ikollok iċ-ċombini. U mbagħad l-istess hawnhekk tikkrossja. Pereżempju hekk għandek 6 pari, l-istess 6 pari dawk ħajinżlu u taħdem bihom dik il-parti.
Jidħlu d-disinni, jara, linen stitch dan, taraħ, half stitch jerġa' jidħol. Ġidik l-istess. U di tan-nofs, sara, tara, il-punt tal-balla, terġa' użajtu fin-nofs. Di l-istess, ġiri li jinħadm, per eżempju, di maħduma fi 3 biċċiet. Minaw saw, dawra mejt. Minaw saw, dawra mejt u tan-nofs. Fimt? Mbagħad dejjem taqqat inti bil-labar u tkejjel biex jiġu eżatt. Mbagħad għandi dawn. Dik bidrab fin-nofs, per eżempju. Di bidrab fin-nofs, iddeċidejt li nagħmel waħda bidrab fin-nofs. Din qiegħda fuq sideboard. Runner. Issa dik jgħidulhom. Di tara il-moska dik. Imma tiġi race stitch jgħidulu għax imqabbis. Ara, tuża dak id-disil li jgħetlek l-ewwel. Dejjem mbagħad tifforma, fim tara kemm fiha di. Fiha l-half stitch, fiha l-linen stitch, fiha il-moska, fimt? U dejjem tifforma. Mbagħad għatta madrab. Mbagħad għatta madrab jiena għax ġieli jagħmlu hekk. X'għandi oħra periġġa di tal-mejda mbagħad. Twila ħafna di. Tal-mejda. Dom te biex. Kont se ngħidlek kemm bejn Għax jitla bil-mod ix-xogħol, jitla ħafna bil-mod. Ma insomma, fix-xitwa jien, l-iktar hobby għalija, tkun hawn mhux se noqgħod nagħmel u hekk. Mbagħad pereżempju għandi din qed tara ara daħlet il-moska il-qiegħa. Dan il-ghost stitch jisu linen stitch hawn. Pereżempju di tibda tinħadem minn hawn. Rasa l-isfel. Tara? U mbagħad jien għamilta hekk. Din ħadd il-petern jien. Din ħadmu għal awċin tawa rigal ir-reġina. Fin-nofs hawn. Minn fuq dan fil-fatt ħatta. Minn fuq dan. Qed tara di tawdex di, ta' tletolijiet. Mbagħad jien adattajt l-arma ta' gawċi minn floka. Peress li gawċi. U adattajta jiena mbagħad. Vera passatemp nieħu pjaċir nagħmlu x-xogħol u hekk. Issa għandi biċċa xogħol oħra kbira hemmhekk. Għanu rijel. Tgħidilna wkoll, il-bizzilla Maltija hija differenti minn ta' kulturi oħra. Ifimli, hemm naqra differenza anke kif jaħdmuha, però biċċombini kont qed nara fil-fatt fuq it-television jaħdmu anke ħafna fuq iċ-ċatt. Mhux trajbu tont, Taljani jaħdmu trajbu tombolo. Imma mbagħad pereżempju l-Ingliżi jaħdmu fuq iċ-ċatt. Il-Madonna fuq iċ-ċatt ħdimta. Kollok dana għaw jew ġablu ikun apposta naqra ħibes u taħdem fuq. Li mur iktar faċli taħdem fuq iċ-ċatt jew fuq it-trajbu? Fuq il-ċatt ma tantx naħdem ngħidlek esew, għax kważi bil-wifqa tittoqgħod taħdem u mbagħad nejja hu, meta nerfaw nigrupjaw u ma xanna għandi ħafna, allura norbtuhom hekk. Qed tara dan ara kif tpoġġi l-labar. Dejjem inti dejjem ma' qudiem bil-labar u biex ma jitħarbtux għax inkella diżastru. Norbtuhom hekk. Pereżempju saħa naħdem din naħa jiena, naqbad daw inħolli l-elastiku ta' daw u l-oħrajn inħallihom hekk marbutin għax inkella jitaqdulek u il-bambilja. Pereżempju tkun qed taħdem u l-ħajt jispiċċa, u mbagħad tagħmel oħda pereżempju hekk. Iva, żgur, nagħmlu għoqda ġifieri hemm mod kif tagħmilha fisherman's knot jgħidula biex inti dan. U mbagħad meta intu taħdem ta' jistaħba jisom il-daw l-oqgħod ma jibqgħux dan. U bħala trajbu bejn ieħor kemm iservik? Le, trajbu jservik għal dejjem. Ġifieri jibqa' jservik. Jibqa', imma mbagħad dejjem ittaqab, tkun trid terġa' tagħmillu daqsxejn kisi ta' karti. Ara din oħra ġifieri. Di għal-Martina taħħa. Ara, għandek is-salib tal-kawalieri, tara? U dejjem. Kemm ilek fuqha bejn ieħor? Din inni. Ifhimni għax issa fis-sajf naqta ta' ma tantx qatt naħdem ma l-ewwel isħana u t-tieni dana nieqaf naqra fis-sajf. Imma kultant ngħid ħanoqgħod, għandi sija ċans ħanoqgħod nagħmel. Ara dejjem jidħlu dawk id-dan ara l-linen stitch, tara ghost stitch,
dejjem jidħlu dak. U anki dan hemm mod Mod kif. Malta biex nu maħdu. L-istess, billi ninstiċ, hemm mod kif taħdmu dan, ġifieri, tibda minnaw, u bad dejjem iż-żejt, iż-żejt iċ-ċombini, għax tibda bitnej, u bad dejjem iż-żejt. U dejjem tieħu minnaw, per eżempju, inti qed taħdem, għandek iċ-ċombin ta' din in-naħa ta' daw, tinkorporhom magħhom u dana, u mbagħad hawnhekk l-istess, tikrossja in-nofs. Xorta paċenzja jdum biex jitla. Jdum ħafna biex jitla. Xogħol sabiħ ħafna. Ejja, ma il-gost tieħu meta tkun l-estejt, is-sodisfazzjon. U jiena Italija, dan hekk, ta' disija żmien bih, fix-xitwa speċjalment. Nieħu gost noqgħod naħdem hekk. U għadek ġifieri tmur titgħallem. Xorta, jiena tallimt kważi kollox, imma xorta mmur. Issa fis-sajf nieqaf ma mmurx għalkemm jagħmlu xorta. Issa nerġa' napplika u mmur. Għax issa sirt member, tista' tsir member ukoll. U nibqa' mmur għax nipprattika u li ta' ma' sħabi u għax kollha kważi anzjani aħna nkunu. U ngħid ħammur. Niltaqgħu noqogħdu npaċċu naħdmu nagħmlu xi satej. Satej u nofs anzi indumu. Issa forsi tkun tista' turina anke kif taħdem biċċa. Hawnhekk dan tinżel tobrom u ngħidulu ċombatur meta tinżel hekk. Meta tinżel dak il-mod Għax tobrom tinżel ċombatur. Dejjem issib. Il-sieħbu għaw. Fimt? Għax inkella tibda tgħid minn fejn ħanaqbad. Inti dejjem pari. Allura dejjem issib li jkun jaqbel miegħu. Era, per eżempju, tip ta' movimenti li qed tagħmel bħalissa, x'qed Le, da bħalissa qed insibu mara. Taraħ par. Għalissa tsib il-pari. Qed insib il-par. Issa dan siblu ta' miegħu dejjem pari. Kif issib il-par tibda l-movimenti. U mbagħad meta dan taħdem, per eżempju, jiena ħanaħdem biex naqatlaw mela nagħmel 2 u 2 tobrom. U mbagħad tagħmel hekk, rajta? U tpoġġi il-labra. Għalhekk qedlek fejn tuża l-labra, tara? Issa rġajt, tagħmel dad-disin, issu dad-disin bissem, tagħmlu għal darbtejn, u mbagħad taqbad l-ieħor il-fuq biex jaqqat miegħu. Għalhekk qedlek xogħol tal-paċenzja għax jitħarbtu li ma ngħidlekx, Ħanaqbad mal-ieħor. Għal-bidu, meta bdejt, ngħid kif ħansib tarfien. Ma mbagħad naħseb tidra. Imma mbagħad il-paċenzja hekk u tidra mbagħad. Ġir bħalissa pereżempju f'liema tip ta' stitch qiegħda. Bħalissa ifhimni tagħmel isu mhux stitch. Biex taqqat naħseb. Biex taqqat, għax hawnhekk ara, inti dejjem timxi mad-disin. Min hawn saw tagħmel 2 twist dartej id-dawar iċ-ċombin u mbagħad tinżel minn fuq, pereżempju, għandek ta' fuq ħajaqqat ma tisfel. Imma forsi nurrikom naqra fuq l-ieħor. Mela. Ħanurikom fuq l-ieħor. Ħalli nurikom il-moska kif tinħadem. Sewwa, issa kważi il-punt li hu taqbad hekk bidejk. U tikrossja, it-taraħ u taqqat. Issa ħanimxi jien għal dan. Mela id-dawar darbtejn, dan id-dawru hekk, u terġa' tagħmel hekk. Da qisu l-punt li tittuża dejjem kważi, imma mbagħad
Hemmhekk titpoġġi labra ġifieri sedat. Eh? Titpoġġi labra daqt jew le, m'hemmx għalfejn. Le, issa hemmhekk poġġejt labra, issa rrid impoġġi iktar ċombini biex naħdem il-moska. Mela għal-moska rridu ġiġpari. Id-dendelek. Wieħed. Nej, mal-labra. U tibda tikrossja. Taru, erbek. Dejjem f'par. Dak hekk. Dejjem għax inti għalhekk dejjem pari. Dak hekk u dan tikrossja hekk. Issa da ħajibqa' sejjer għax hija taw għalaw biex imbagħad jaqbad ma' dan. Mela inti ddawwar u tpoġġih għal fuq il-labra hawnhekk. Issa jien ħanaħdem din il-moska. Taqbad dan jgħidulu il-worker jew il-worker nsibu. Għaliex jgħidulu hekk. Biex taħdim għal-moska għandek dan. Min taħt, min fuq, min taħt. Dejjem titiżżomm dan li jiġri il-ġerrej jgħidulu bil-Malti. Mela terġa' minn fuq u minn taħt u tissikka hekk tara. Speċifikament biex taħdem il-moska. Biex taħdem il-moska. Biex taħdem il-moska minn fuq. Minn taħt, minn fuq u dejjem id-dawar hekk. Hekk. Għall-ewwel tissikka mhux ħażin. U mbagħad biex tifforma werqa twessa naqra u mbagħad terġa' taqgħad. Issa terġa' minn taħt, minn fuq, minn taħt. Dik il-moska. Issa ħanerħula ftit il-moska. Per eżempju, issa jiena rrid ninżel għawda l-istess ninżelem u rrid nagħmel ieħor. Per eżempju, ma nafx għamil differenza. Il-kulur ta' ċombini ta' meċi differenza jew le? Le. U dejjem tal-injam? Dejjem tal-injam. Barra minn Malta kien hemm min ġab minn barra bid-disinni, bil-kuluri, imma il-Maltin ħanejtek dejjem hekk. Daw jkunu kulur motu, da għax għandi biċċet minnhom antiki, daw antiki kienu toħti. Imma nsibu nixtru dan, per eżempju, mill-ġod daw. Nsibu nixtru minn anti-teacher u kollu anke jmandaw il-ħwienet li bijaw il-ħajt u daw l-affarijiet, issib tixtri. Mbagħad dejjem iż-żejt, tara. Hawnhekk ħanerġa' nżid għax irrid niġilaw biex jaqgħad ma' dan. Mela jiena nerġa' nagħmel l-istess, hekk, tagħmel 1, 2, 1, 2, dan u terġa' taqgħad. Isu dal-punt tara dejjem tużaw biex taqgħad u tpoġġi il-labra hemmhekk imbagħad. Biex inti dak għattaraħ, sa nerġa' nagħmel hekk jien l-istess u da li nieżel nagħmlu 1, 2 u ħanaqqat maw. U dejjem jifforma, taraħ qed jifforma disin, issa meta lest il-moska tal-ilaw irid jaqgħad ma' dan biex imbagħad il-moska bl-istess ċombini naħdem di hawnhekk u dejjem jitla' ix-xogħol. Il-moska l-iktar waħda tqila l-iktar. Il-moska l-iktar isek id-dum biex tidra. Għax imbagħad kemm tagħmel practice, idejk iktar joqogħdu u hekk. Per eżempju hawnhekk ħarek fuq dan jien fuq da xogħol. Għandi kważi ħarek hemm għandi punti differenti. Għandi linen stitch, għandi il-moski, ara daw kollha moski, tarhom iż-żgħar. Formaw, daw li ninstitch, mbagħad jiffurmaw il-weraq. Għandek il-ghost stitch, għandek il-half stitch. Ara kemm dan per eżempju disin ieħor, dan jgħidulu l-English stitch. Tara? Dejjem mbagħad inti skont il-pattern li jkollok tuża tad-data dak il-punti li tkun tallimt wieħed wieħed. Li tal-pattern tal-moska. Dak il-ġerrej għandu xi rwol partikolari għal xiex per eżempju dejjem jiċċaqlaqu? Le, għax inti biex jaqgħad
Għalhekk jgħidu l-ġerrej. Għalek jgħidu l-ġerrej, Għax dejjem għax hu. dejjem jiġri u għaxu, dejjem qed tuża lilu inti. Taħt ċombi l-oħra. Sakemm mbagħad inti meta mbagħad tispiċċa tasalaw, mbagħad taqadhom. Da pereżempju tibqa' tiftakar li ma kien l-aħjar ma titlaqx mill-idejk. Ovvjament. Biex tibqa' all right, ġieli nagħmlu l-akstu biex inti ma tinsiex tkun fil-bidu, per eżempju, tgħid mela ħanamillu l-akstu ħalli jiena ninduna. U dejjem ara, inti meta dan, tara, kebbib, u tagħmillu ingassa, ngħidulu b'subajkek, biex inti da, għax inkella jinħal. U hekk idħol inti iddawwar u jinħal. Iddawwar inti u tuża inti. U mbagħad meta dak taqgħada hawn. U dejjem hawnhekk tikrossja, waħda ma waħda, anki hawnhekk pereżempju hawnhekk, meta użajt jiena għall-Moska. Mbagħad it-tarhom taqgħadhom ara da isa iffurmajt fjur irqaq. Taqgħadhom flimkien. Taqgħadhom flimkien. Ovvjament inti kellek il-pjan tagħha l-ewwel. Iva, mela. Inti din inħadmet pereżempju għandek dil-biċċa u din għalija. Din u din għalija. Din għalija, mbagħad inti u di tan-nofs sħiħa għalija. Issa inti meta ħatibda, tibda tippjana, tgħid mela hawnhekk irid nagħmel ġixpari jew par, u mbagħad waqt li qed taħdem inti dejjem iżżid ukoll. Pereżempju, tibda b'ġixpari jew, u mbagħad dejjem iżżid. Għax mbagħad ikollok ħafna iktar hawnhekk, sewwa tibqa' żżid.